L-eks Deputat Nazzjonalista u ufficjal fi ħdan il-Partit Nazzjonalista l-Avukat Noel Buttigieg Scicluna kien is-Segretarju tad-disa bordijiet f'daqqa fl-aħħar leġislatura. Il-ġurnal l-Orizzont is-sibt irrapporta li minbarra li kien segretarju internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista qabel l-1987, Buttigieg Scicluna kien ukoll kandidat nazzjonalista fejn ikkontesta 4 elezzjonijiet ġenerali bejn l-1976 u l-1992. Huwa ġie elett fl-1981 u dam deputat sa tmiem dik il-leġislatura fl-1987. Wara li tilef postu fil-Parlament il-Gvern Nazzjonalista f'kull leġislatura ħatru bħala ambaxxatur għal pajjiżna. Il-karriera diplomatika ta' Buttigieg Scicluna damet għaddejja għal aktar minn 21 sena. Wara Buttigieg Scicluna irritorna Malta fejn minnu fih bdew il-ħatriet tiegħu fuq diversi bordijiet ta' kooperazzjonijiet jew entitajiet oħrajn tal-Gvern. Bejn l-2008 u l-2009 serva bħala segretarju tal-Bord tal-Awtorità Marittima fejn irċieva ħlas ta' 3,500 euro fis-sena. Fl-istess sena inħatar segretarju tal-Bord tal-Lena Malta. Filwaqt li fl-ewwel sentejn bejn l-2008 u l-2009 irċieva 3,500 euro kull sena, fi 3 snin ta' wara huwa tħallas 14,000 euro fis-sena. Bejn l-2009 u l-2012 Buttigieg Scicluna inħatar segretarju tal-Bord tal-Arms Limited u tħallas 12,000 euro. Bejn l-2010 u l-2012 serva wkoll bħala segretarju tal-Bord tat Transport Malta u tal-Internal Audit Committee fi ħdan l-istess Transport Malta. Is-sem tiegħu f'dawn il-bordijiet kien ifisser dħul ta' 42,000 euro. Matul l-istess snin, l-Avukat Noel Buttigieg Scicluna kien ukoll segretarju tal-bordijiet tal-Aviation Supervisory Committee, il-Maritime Supervisory Committee, il-Land Transport Supervisory Committee, kif ukoll tar-Roads and Information Supervisory Committee illi kollha kemm huma jaqgħu taħt Transport Malta. Mhux magħruf jekk għal dawn il-ħatriet f'dawn il-bordijiet l-Avukat Noel Buttigieg Scicluna tħallas għalihom. L-informazzjoni dwar Buttigieg Scicluna ħarġet minn tweġibiet illi ingħataw fil-Parlament fil-ġimgħat li għaddew għal mistoqsijiet illi saru mid-deputat Laburista Carmelo Abela. Riċentament, Noel Buttigieg Scicluna inħatar mill-kap il-ġdid Nazzjonalista Simon Busuttil fil-Kummissjoni Interna għall-għażla tal-kandidati nazzjonalisti.